It-2 ta' Settembru tal-1798 bħallum 225 sena il-Maltin qamu kontra il-ħakma Franċiża li kienet ilha ftit xhur f'pajjiżna. Dan wassal biex kien hemm l-imblokk tal-Franċiżi li dan madwar sentej hekk kif il-Franċiżi ċedew f'Settembru tal-1800. Dan hekk kif il-Maltin kienu imxebbajn bis-serq mill-knejjes u anke kriżi bla preċedent fl-ekonomija. Dawn l-irvellijiet bdew meta il-Franċiżi kienu se jirkantaw il-proprjetà tal-Karmelitani fl-Imdina. Dan wassal biex eluf ta' Maltin irvellaw kontra il-ħakkiema. Bil-Franċiżi issakru ġewwa l-bliet iffortifikati fosthom fil-Belt Valletta u l-Kottonera. Il-belt kienet imdawra minn madwar 10,000 Maltin, immexxija minn Emanuele Vitale u l-kanonku Franġisk Saverio Caruana. Xwieni tal-forzi Portugiżi u dawk Ingliżi ġew f'Malta biex jgħinu lil Maltin b'assedju kontinwu għal Franċiżi li kienu msakrin. Fl-aħħar ta' Ottubru tal-1798, jiġifieri dik is-sena stess, il-forzi Ingliżi qablu ma' grupp żgħir ta' Franċiżi li kienu stazzjonati f'Għawdex fejn ħadu il-kontroll ta' din il-gżira dan mingħajr ma xteret l-ebda dmija. Kien f'nofs dik is-sena meta il-Franċiżi ħaddu f'idejhom pajjiżna wara kważi 270 sena taħt it-tmexxija tal-kavalleri ta' San Ġwan. Dan meta fi triqthom lejn l-Eġittu, il-Franċiżi mmexxija mill-ġeneral Napoleon Bonaparte daħal f'Malta bl-iskuża għall-provisti.